طيب اليوم سنمشوا باس إيهور في لترا الجلاطين وهنقرأ من كابيتلو 3 verse 15 القدام. لهوا نيهو eżempju mill-ħajja umana. Avolja jkun biss patt ta' bniedem, madankollu ħadd ma jista' jannullah jew jissupplementaħ la darba jkun ratifikat. Patt la darba jkun iffirmat ma jinbidilx vera. Hekk ukoll f'dal każ. Issa il-wedi ingħadu l-Abraham u lin-nisel tiegħu. L-Iskrittura ma tgħidx u lill-insla bħalli kieku rigward ħafna nies. Iżda bħalli kieku rigward wieħed u lin-nisel tiegħek li hu Kristu. Li rid infisser huwa dan, il-liġi li ġiet introdotta 430 sena wara ma tinvalidax il-patt ratifikat minn qabel minn Alla, tant li tabolixxi l-weda. Għax jekk il-wirt u mill-liġi mhuwiex iżjed mill-weda. Iżda kien permezz ta' weda li Alla taħ l-Abraham. Amen. Ħanejdu li jiena ma sudaxxa u għandi dal-musmar u rrid insamru ma travu. Għandi martell fidi, ma nistax nippretendi li b'daqqa waħda dan il-musmar teba pulsir ħajjidħol. Rrid intieħ daqqa wara l-oħra sakemm il-musmar jidħol tant li ebda tnalja ma tkun tista' taqalaw. U l-Apostol Pawlu dak li qed jagħmel magħna hawnhekk. F'din littra l-Galatin qiegħed juża argument kontra argument, daqqa kontra l-oħra sabiex l-Evanġelju iħawlu ġo qlubna tant li xejn u ħadd ma jkun jista' jaqalaw. U allura din it-tra hija ittra fenomenali il għaliex tatina bażi, tatina pedament solidu biex il-fidi tagħna ma tperpirx. Biex ma nkunux jiġi xi ħadd jgħidilna xi storja differenti u ninsew kollox. Pawlu qed juża argumenti qawwija, kultant diffiċli għalina għaliex ovvjament għaddew 2000 sena mindu kiteb, il-kultura hija differenti, però jew flimkien naraw issa dan l-argument tiegħu hawnhekk fejn jgħidilna isemmi il-patt Alla. Isemmih darbtejn u il-weda Alla 4 darbiet. Mela Pawlu qed jitkellem issa dwar weda illi ta' oriġinarjament, weda illi bija aħna nistgħu nkunu stabbli fil-fidi tagħna. Alla minn dejjem tratta mal-bniedem permezz ta' patt. Mindu ħalaq il-Adam u il-martu Eva, daħal f'patt magħhom. Allora jekk intom tobdu ħatkunu mbierka. Dakinhar li intom tieklu mis-siġar projbita ħatmutu. Ġifieri il-patt kien ċar, nafu x'ġara l-ewwel ġenituri tagħna kissruh il-patt. Ħosea wkoll Ħosea jgħid li huma bħal Adam kissru il-patt. U hemmhekk hija xi ħaġa ċarissima illi mill-bidunet Alla tratta magħna permezz ta' x'inhu patt? Patt huwa ftehim solenni, ftehim jew lega. Għandna ftehim, ovvjament fil-każ tal-Alla Alla huwa superjuri, Alla huwa dak li jieħu l-inizjattiva, huwa dak li ipoġġi it-termini, il-kundizzjonijiet tal-patt u aħna nilqawhom. Adam huwa l-ħlejqa, tajjeb, Alla huwa l-ħallieq, wara kellu d-dritt illi jagħmel l-arranġamenti hu kif ħajtratta magħna. Frattant Adam kiser il-patt imma Alla ma waqafx. Minn dakinhar li kiser il-patt Alla ta' weda u baqa jitratta u għadu jitratta magħna permezz ta' weda. Dakinhar għalilhom il-nisel tal-mara Ġesu Kristu għandu jisħaq ras is-serb. Il-vittorja, ix-xitan daħaq bina kif se nirbħulu lill-għadu tagħna permezz tan-nisel tal-mara. Illi ovvjament nafu illi Ġesu imbagħad difatti hekk għamel il waqqa aċċajt lill-prinċipatu s-setat bis-salib tiegħu. Mill-waqqa ta' Adam allura Alla immedjatament ta' din il-weda tal-fidwa. Weda illi kellna Alla kellu jibgħat salvataġġ. U dik il-weda, ħanejdu l-weda primittiva, weda fil-bidunet,
Alla baqa jizvolġija u jispjega mal-medda ta' żmien. Per eżempju, meta mbagħad der Abram, Alla għamel patt ukoll miegħu, patt illi għallu bnislek għad jitbierku l-familji kollha tal-art. Tajjeb, mbagħad ukoll fi żmien Mosè, Alla għamel patt ieħor illi Alla baqa juri l-weda tiegħu. Ukoll ma' David, Alla għamel patt illi għallu minn ġembejk se joħroġ se jkollok wild illi jpoġġi fuq it-tron tiegħek u għas-saltna tiegħu ma jkunx hemm tmiem. Illum nafu illi kien qed jirreferi għal Ġesu Kristu. Fi żmien kritiku u ikraħ, Ġeremija il-profeta iħabbar patt ġdid illi Alla kellu jagħmel ma' Iżrael, mhux bħal patt meta ħriġtkom mill-Eġittu, ma huwa patt aħjar, patt illi fih hemm il-maħfra u dan nafu illi dal-patt seħ Ġesu Kristu. Ġesu preċiżament qabel ma sofra fuq is-salib qabad it-tazza waqt il-ċelebrazzjoni tal-Għid u għallhom din it-tazza hija l-patt il-ġdid f'demmi. Għamlu dan tifkira tiegħi. Ġifieri naraw illi għandna din il-panorama fejn Alla dejjem trattamana bil-patt. Alla dejjem trattamana bil-patt. U xejn inqas ma' Abraham aħna nsejħulu missierna. Għaliex? Għax Abraham huwa missier il-fidili. Bħalma Abraham emmen u laqa il-weda tal-Alla, aħna wkoll nagħmlu l-istess bħalu. Allura Abraham huwa missierna. Il-Abraham Alla wedu li jagħtih l-art li kelli jieħdu fija u jurih, kellu jagħtih nisel avolja kien xieħ u wkoll kellu jagħmlu barka. Lill-Abraham kellu jagħmlu barka fik il-familji kollha tal-art għad ikunu mbierka. Issa Pawlu f'vers 15 qed jgħid. L-aħwa. Nieħdu eżempju mill-ħajja umana, avolja jkun biss patt ta' bniedem, madankollu ħadd ma jista' jannullah jew jissupplementah, la darba jkun ratifikat. Hekk ukoll f'dal-każ. Mela, Pawlu jitkellem dwar il-weda oriġinali li Alla ta' lill-Abraham. U qed jgħidilna dik il-weda hija ċerta. Il-patt li Alla għamel ma' Abraham qatt ma nbidel, ma jistax jiġi fix-xejn u laqqas jista' jiżdied jew jitnaqqas minnu. Alla wedu solennament illi bnislu jitbir kull ġnus kollha. U allura din fmu aħna anke f'każ mill-ħajja umana tagħna, meta aħna nagħmlu patt bejnietna, nippretendu dak il-patt nonorawh. Jekk jiena niftiem miegħek illi imberek il-karozza għal 2000 euro għada u jasal għada u inti tiġi tgħidli ħantik 1000 u ħanieħdok ġurnata sqallija u nitemek ikla tajba. Jekk ma nkunx kalm ngħidlek nibgħatek il-ħass tal-marsa. Jekk nkun iktar kalm ngħidlek mhux dak kien ftehim. M'għandek ebda dritt illi tagħmel ftehim imbagħad tiksru. Verew le. Ġifieri ħaġa nifhmuha fil-trattattivi fil-relazzjoni ta' bejnietna. Nippretendu u anzi nobbligaw il-xulxin illi nonoraw il-patt. Illi ftehim li nkunu għamilna bejnietna nżommuh. U għax nafu li hemm nies li ma jżommuhx, u allura għalhekk hemm in-notari. In-notar x-xogħol tan-notar x'inhu? Biex iġielek tiffirma il-patt li inti għamilt ma' xerrej jew bejjieħ jew u minnu biex iżommok responsabbli ta' dak il-ftehim. U dak il-ftehim tibqa' tonorah matul iż-żmien. Issa, din il-ħaġa hija komuni bejnietna u nifhmuha illi l-irġulija titlob illi inti żommu l-patt. Illi żommu. Kemm aktar Alla. Kemm aktar il-mulej illi la darba lill-Abraham wedu illi bnislu b'Ġesu Kristu jitbiru kull ġnus kollha. Nistgħu nippretendu jew naħsbu jew niddubitaw li Alla se jinsa l-patt tiegħu.
jew se jibdlu f'nofs triq? Laqas xejn, laqas xejn. Laqas xejn. Il-patt Alla huwa ċertissimu mqar Balaam jgħid Alla mhux bniedem biex jikteb. Lanqas bin il-bniedem biex jindem. Jiġifieri jibdel ħsibietu. Ewwilla qal u ma jagħmilx, jew tkellem u ma jwettaqx. Alla tagħna huwa Alla fidil. Alla illi la darba ta' kelma, dik il-kelma jonora. Dik il-kelma hija bonfatt. Il-weda ta' Alla hija totalment affidabbli. Tista' tafda. Tista' tistrieħ fuq il-karattru affidabbli t'Alla. Alla ma jmux lura minn kelmtu. Meta nitkellmu dwar Alla immutabbli, jiġifieri Alla ma jinbidilx. Ma jinbidilx fl-enti tiegħu, ma jinbidilx ukoll fl-għanijiet tiegħu. La darba tagħna weda, dik il-weda hija ankra għar-ruħna. Issa l-weda hija illi Ġesu Kristu jitbierku il-ġnus kollha tal-art. Ġifieri dawk kollha li jemmnu fih jirċievu l-maħfra u l-ħajja eterna. Alla tkellem dan l-awtur lill-Lut jitkellem hekk dwar il-weda t'Alla. Illi n-nies jaħilfu b'xi ħadd akbar minnhom. Ekku. U l-qorti tirċievi l-ħalfa qabel ma tibda tagħti xhieda. Mhux vera? Il-nies jaħilfu b'xi ħadd akbar minnhom. U l-ġurament għal konfermazzjoni għalihom it-terminazzjoni ta' kull disputa, ta' kull ġlieda. Bl-istess mod, fil-li Alla rrid juri iżjed bil-kotra lill-werrieta tal-weda illi lan tiegħu ma jinbidilx, ikkonferma bħalfa sabiex b'żewġ affarijiet li ma jinbidlux li fihom huwa impossibbli għal Alla biex jikteb. Alla ma jistax jagħti weda imbagħad jinsija jew jaqlibha ta' taħt fuq. Le, il-weda t'Alla hija soda daqs Alla nnifsu allura għandna inkoraġġiment qawwi aħna li ħrabna r-refuġju biex naqbdu mat-tama imqiegħda qudiemna. Il-weda divina illi Alla iberikna jekk aħna nafdawh. Il-ġust jgħix bil-fidi. Għala Ħabakuk, Pawlu jirrepetija kemm il-darba fil-kitbiet tiegħu u l-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna. Dan huwa l-prinċipju illi Alla ibierek, Alla jagħti il-ħajja lil dawk illi jafdawh. Il-weda divina din hija it-titolu, din hija l-jett tagħna u d-dritt tagħna quddiem Alla. Xi dritt għandi jiena? Illi Alla jdaħħalni l-ġenna? Il-weda tiegħu. Il-weda li hu jkun ħanin man-niedem, ħanin ma' dawk li jduru lejh. Dment illi ħadnuha u nilqawha bil-fidi, dik il-weda hija operattiva għalina, dik il-weda hija tot għalina. Għaliex mhux in-nies kollha qegħdin isalvaw? Għax hemm nies illi għalkemm semgħu il-weda, dik il-weda jirreġettawha, dik il-weda iwarbuha. U allura għalihom ma tiswiex. Il-Kristjan ċertament matul it-triq jiffaċċja dubji bħalma ġraw mill-Galatin infushom infatti bdew jiddubitaw hux vera li aħna nsalvaw bil-fidi biss fi Kristu waħdu? Bdew jiddubitaw. U bdew jagħmlu ċirkonċiżjoni u josservaw il-festi tal-Lut u ħafna liġijiet oħra għax ħasbu li allura rridu nobdu biex insalvaw. Ma dak mhu Vanġelu xejn. Il-Vanġelu huwa bbażat fuq il-weda t'Alla. X'weda hi? Ġesu nnifsu jgħid, min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. Temmina dak il-weda. Tassew ngħidilkom min jisma' kliemi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna. U ma jiġix għal kundanna, iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Il-weda t'Alla hija meta l-assist tal-ħabs saqsa lil Pawlu l-Sila, Sinjuri, x'għandi nagħmel biex nkun salvat? U għallu l-emmen fil-Mulej Ġesu Kristu tkun salvat. Intu darek. Emmen. Il-fidi hija il-muftieħ illi ddaħħalna fl-isfera tal-barka t'Alla. Il-barka illi ġabilna Ġesu Kristu. Il-weda t'Alla
irrid naqbad magħha bħala ankra, altrimenti il-bastimentija ħibqa jixxejjer fil-maltemp, mal-mewġ, dubjus, jiena eredi tas-sema, jiena werriet ta' glorja eterna, iva, għax qed naqbad mal-weda soda tal-Alla. Meta nemmnu l-weda tal-Alla, nkunu qegħdin nonorawh. Nkunu qegħdin nonorawh lill-Alla. Nkunu qegħdin nafdawh illi huwa Alla illi ma jiġax jibdielu. Meta kont żagħżugħ jiena xi 23 sena kelli naħseb jiena, kont xtrajt appartament żgħir il-Taslima. U niftakar il-ġurnata meta ġin notar u kien hemm il-bejjieħ u jiena xerrej u xin firmajna l-kuntratt u kollox, jiena tajtu ċekk u tani ċwivet. U kopja tal-kuntratt. Jiena tfajta fil-briefcase dik il-kopja tal-kuntratt u wara x-xogħol. Mort biex nidħol għall-ewwel darba f'dan l-appartament. U bdejt niddejjaq nidħol. Bdejt niddejjaq isni ħanidħol f'xi post ta' ħadd ieħor. U tlajt u nħas. Possibbli da tiegħi. U bdejt isni nitgerfex, mbagħad fl-aħħar ftakart illi fil-briefcase għandi l-kuntratt. U l-kuntratt jgħajat lili bħala il-possessur ta' dak l-imbierek appartament. Il-weda tal-Alla tagħmilna stabbli. Il-weda tal-Alla tkeċċilna id-dubju. Il-għax nafu li Alla huwa dak li ma jinbidilx. Il-wedi inadu il-Abraham u l-nisel tiegħu jgħidilna. L-Iskrittura ma tgħidx u l-insla plural ħafna bħalli kieku rigward ħafna nies, imma bħalli kieku rigward wieħed u l-nisel tiegħek li hu Kristu. Interessanti il-kelma nisel proprio tfisser żerrija. Żerrija. Infatti il-kelma hija żara bl-Ebrajk. Iż-żara. U l-istess bħal Malti żerrija tista' tfisser jew żerrija waħda jew xkora żerrija. Vera jew le? Kas stramp, singular jew plural, waħda jew ħafna, hija l-istess kelma. L-istess kelma. Attwalment bħall-Ingliż ukoll seed. Kemm jużaw seeds ukoll, ma seed tista' tfisser ukoll ħafna. Allura meta Alla qal l-Abraham illi bnislek jitbierek il-ġnus kollha, inbierek il-ġnus kollha. Ovvjament, il-fema dakinhar kienet illi permezz tal-Lut. U vera, ukoll permezz tal-Lut. Għaliex il-Lut kienu dawk illi irċivew il-kelma tal-Alla u aħna irċivejnija minn għandhom vera bħala werrieta tal-istess weda. Però Pawlu jispeċifika hawnhekk, ovvjament bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu, u jgħid illi il-weda li Alla ta' ma kienx lil ħafna nies imma lil wieħed. U jgħidilna speċifikament dak il-wieħed huwa Ġesu. Li twilet ludi, okej. Twilet ludi u Ġesu nnifsu qal li s-salvazzjoni ġejja minn għand il-Lut. Il-weda finalment u fl-ola sens tal-kelma, il-weda tal-Alla taslinna minħabba Ġesu Kristu. Ġesu huwa iċ-ċentru tal-weda tal-Alla. Iċ-ċentru tal-weda tal-Alla. Meta Alla qal lill-Abram wara li Abram kien lest li joqtol l-Iżak bħala sakrifiċċju lill-Alla x'Alla ordnalu hekk. Imma Alla fl-aħħar mill-aħħar bagħat l-anġlu tiegħu u żammlu jdejh u ma ħallehx joqtlu. U dakinhar qallu fnislek il-ġnus kollha tal-art għad ikunu mbierka. Dakinhar Iżak billi miet Alla ma kien ħajgwadanja xejn. Imma Iżak kien stampa ta' dak li kellu jiġi warajh li huwa Ġesu Kristu. Li kellu jmut fuq l-istess hemmhekk fl-istess lokalità. Il-weda dejjem ippontat lejn il-Messija li kellu jiġi. U n-nies matul iż-żmien mill-bidunet u hekk jibqa' dejjem qegħdin inħarsu lejn il-Messija
li fi żmien Abraham kellu jiġi. Missa nafu illi attwalment ġie f'Ġesu Kristu. Għalhekk Ġesu meta miet mbagħad xoxta u ltaqa' mad-dixxipli spjegalhom illi kull ma kiteb Mosè u fis-Salmi u fil-Profeti ġi fit-Testament il-Qadim kollu. Kollha b'xi mod jew ieħor jippontaw lejh, kollha qegħdin juru lejn Ġesu. Luqa 24 jgħidilna ma ħtiġlux il-Kristu jbati tal-ħwejjeġ u mbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. U Ġesu beda minn Mosè u mill-Profeti kollha u fissrilhom fl-Iskritturi kollha il-ħwejjeġ dwaru nnifsu. Ġifieri jekk għandna naqraw l-Iskrittura u l-Ġesu ma narawhx, m'aħniex qegħdin naqrawha sew. Għax l-Iskrittura tagħti xhieda ta' Kristu. Ġesu nifsu jgħid illi Mosè tkellem dwari. Meta naqra l-Ġenesi, Esodu, Deuteronomju, Numri, il-Kotba ta' Mosè, irrid nara l-Ġesu. Għaliex Ġesu huwa iċ-ċentru tal-patt tal-Alla. Infatti Ġesu dakinhar kompli jgħidilhom illi danu kliemi li qedtilkom meta kont għadni magħkom illi kien jeħtieġ jitwettaq kull ma hu miktub dwari fil-liġi ta' Mosè, fil-Profeti u fis-Salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskritturu. Għalilhom hekk miktub li l-Kristu kellu jbati u jerġa' jqum mill-imwiet mat-tielet jum u semgħu issa l-barka ta' Abraham li Alla weda lil Abraham u issa Ġesu attwa. Ġesu ġabilna dil-barka. X'inhi dil-barka? Illi l-indiema l-maħfra tad-dnubiet tkun imxandra fismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalem. Aħna nies illi l-għajnija dil-weda. Il-għajnija dil-weda u allura ingawdu il-maħfra tad-dnubiet. Ingawdu din il-maħfra totali u dejjema mingħand Alla. L-aħbar iridkom tikkonsidraw illi Ġesu Kristu huwa it-teżorerija illi fih il-wedi kollha tal-Alla huma maħżuna. Jgħidu li l-rikkezzi kollha jew ħafna mir-rikkezzi tal-Istat Amerikan, tal-Istati Uniti tal-Amerika, jinsabu Fort Knox, ma nafx vera, imma maħżun ħafna u ħafna deb hemmhekk. Il-ġid tagħna, il-ġid spiritwali tagħna jinsab maħżun kollu fi Kristu. Pawlu jitkellem dwar ir-rikkezzi insondabbli tal-Kristu. Ġifieri rikkezzi li ma tistax tikkalkulhom, ma tistax tikkalkulhom. Aħna nitkellmu bil-miljuni u biljuni u żiljuni. Ir-rikkezza Kristu illi ġabilna u tagħna ma nistgħux nikkalkulawhom. Għaliex għax fih u minħabba fih il-weda tal-Alla hija attwali. Dak illi wiegħed l-Abram issa ngawduh. Issa ngawduh. Pawlu jgħidilna li huma kemm huma l-wedi kollha tal-Alla. Hemm għexieren mijiet ta' wedi imxerda matul l-Iskrittura kollha. Ikollok tagħmel kompilazzjoni tagħhom, lista tagħhom, tibqa' mnixxef. Huma wedi kbar u prezzjużi. Huma kemm huma l-wedi kollha tal-Alla fih f'Ġesu hemm l-iva tagħhom. Huma iva. Huma vera. Huma reali. Konsegwentement ukoll permezz tiegħu l-ammen tingħad minna għal glorja tal-Alla. Dan l-unur li nistgħu nagħtu lill-Alla illi nirċievu b'xejn minn għandu l-weda tiegħu, il-weda tal-maħfra, il-weda tal-fidwa, il-weda tal-ħajja eterna fi Kristu Ġesu, illi nirċievuha, illi ngħidu ammen għalija. Għax dik hi. Meta jgħid ammen ġifieri qed taqbel u tgħid din tiegħi. Wara kull talba ngħidu ammen. Għalfejn ngħidu ammen, hekk ikun. Nilqaħħa dik il-weda nilqaħħa. Kull barka tas-salvazzjoni, sew hija ġustifikazzjoni, adozzjoni, propizjazzjoni, ħajja eterna, taqdis, glorifikazzjoni, dawn ir-realtajiet kollha ġabhomna Ġesu Kristu. B'xejn. U ngawduhom permezz tal-unjoni tagħna miegħu. Dawk li huma maqudin miegħu igawduhom dal-barkiet. Issa li kif inkunu maqudin miegħu sempliċi. Bil-fidi. Illi inti tħares lejh u tara fih salvatur adatt għalik, l-uniku salvatur illi Alla provdilna. Issa,
Ovvjament, xorta jibqgħu hemm dawk in-nies bħalma kienu l-Ġudajisti fi żmien l-Apostlu Pawlu. Illi jkomplu jaħsbu illi hemm il-weda kollox sew, imma trid tagħmlek innifsek denju biex tirċevija dil-weda, jekk ma tobdix il-liġi ta' Alla, ma dik il-weda inti ma ħaqqilekx. Ma hekk nkunu tħallna fi sqaq. Alla jagħtina l-weda bħala weda punt u basta. Il-weda biex nilqawa bil-fidi. U il-liġi ma tistax tikkanċella l-weda. Kemm u kif nobduha, infatti Pawlu jgħid illi li tinfisser dan, il-liġi li ġiet introdotta 430 sena wara ma tinvalidax il-patt, ma ġibx fix-xejn il-patt ratifikat minn qabel minn Alla. Alla irratifikaħ il-patt, isu fermaħ il-patt. Meta l-Abram għallu ġibli dawn l-annimali u t-tjur, poġġihom fuq l-artal. U Abram raqat, għax kienet nieżla x-xemx, u ra torċa taqbad għaddejja minn ġol biċċiet tal-annimali, ovvjament teofanija, Alla der illi intrabat pat solenni, illi l-weda tiegħu iwettaqa, mentri Abram kien ried, ma se tagħmel xejn. Is-salvazzjoni ma tiddependi assolutament xejn mill-emil tagħna. Mija il-ħidma ta' Alla skont il-weda tiegħu. Allura il-patt il-ratifikat, il-patt li iffermat, tajjeb, il-liġi ma tistax iġġibu fix-xejn. Issa l-liġi infatti ġiet permezz ta' Mosè vera, mela Alla beda biex jagħti l-weda l-Abraham. Imbagħad tennija lill-ibnu Iżak. Imbagħad reġa' ikkonferma u reġa' semmija għal darba darbtejn tlieta ma' Ġakob. Mindu miet Ġakob sakemm ġie Mosè għaddew 430 sena. Imbagħad Alla ta' il-liġi kif tafun fuq il-Muntanja Sinaj. L-10 kmandamenti miġbura fil-qosor, però tom ukoll diversi kmandamenti oħra. U jkun l-iżbal traġiku tagħna jekk aħna naħsbu li l-liġi Alla tajjilna biex insalvaw biha. La, l-liġi kif ħajspjega Pawlu aktar tard, il-liġi tajjilna Alla biex jurina li aħna midinbin u għandna bżonn naqbdu sħiħ mal-weda. Naqbdu sħiħ mal-weda. Il-patt li Alla għamel ma' Mosè qatt ma seta' jieħu post il-patt illi Alla għamel ma' Abraham li kien ħafna qabel. Dak il-patt ma' Abraham Alla għamlu u jibqa' jonoraħ. Għalkemm Alla ta' liġi tiegħu il-weda baqgħet operattiva, il-weda baqgħet hemm u tibqa' hemm għal tul iż-żminijiet kollha. Il-weda qatt ma tista' tiġi invalida bħalli kieku Alla ta' u issa irtira. Il-Ġudajisti kienu qegħdin jgħalmu illi l-fidi fi Kristu għandha tkun supplementata, għandha tkun mal-fidi fi Kristu biex insalvaw irridu kol nobdu il-liġi talla. Imma dak nkun qegħdin nibdu l-patt, vera? Nkun qegħdin nagħmlu bħalma inti jiena wettek illi inti il-karozza l-1000 lira u mbagħad inti bdilt. Ma tistax. Alla ta' il-weda u dik il-weda tibqa' valida. Pawlu il-tweġiba tiegħu hija waħda deċiżiva, waħda li għandha tikkonvinċina li l-wirt tas-salvazzjoni jiġina skont il-weda ta' Alla, mhux bil-liġi. Il-liġi ġiet sekli wara li Alla ta' il-weda, u allura l-liġi qatt ma tista' tannulla il-weda. Il-weda hija ferma u qatt ma tiġi fix-xejn. L-iskop tal-liġi kien biex tikxef il-ħażen tagħna. Tikxef il-ħażen tagħna biex allura ngħidu illi iva l-uniku speranza li fadalli hija li jinnaqbad mal-weda ta' Alla. Bħalma għamel il-Ħallil. Il-Ħallil beda jisma' dat-tajjir il-raġel msallab ma' ġenbu. Huwa sultan u inżel jekk inti s-sultan ta' Iżrael. U fuq il-salib kellu t-tabella miktuba dan hu Ġesu ta' Nazaret, is-Sultan tal-Lut.
u il-ħallil dar fuq għallu wara li kien qed jgħajr u jirradikolah mal-oħrajn. Fl-aħħar realizza. Għallu mulej Ġesu, ftakar fija meta titħoff is-salta tiegħek. Laqa l-weda. Kemm fem mill-pjan tal-Alla. Ftit li xejn. Ma laqa l-weda. Laqa l-weda. U dik il-weda allura mill-qwa tagħmel id-differenza kollha. Il-liġi narġa' ngħid Alla tajilna biex jurina li neħtiġuh dal-feddej. Dal-feddej imwiet l-Abraham f'nistlek jitbir kull ġnus kollha, issa nafu minnu dan in-nisel ta' Abraham, Pawli jidinna huwa wieħed huwa Kristu, u allura rridu nirrikorru għandu. Il-liġi tiegħna biex timbuttana biex immorru għandu, mhux nikru, mhux noqogħdu naħsbuha, imma liġi turik isma' għandek bżonn Salvatur. Il-ħajtiek hija qasira, hemm ġudizzju, hemm infernu ġenna. Aħseb għal ruħek, ilqa l-weda tal-Alla. Il-liġi tagħmel din il-dijanjosi fil-qalb u l-imġiba tagħna turina tiżvela il-marda terminali tagħna. Hija marda terminali, trid tieħu azzjoni. U azzjoni pronta. X'azzjoni jridu nieħdu? Nilqgħu il-weda tal-Alla. Nilqgħu il-weda tal-Alla. Il-Vanġelu illi iġibilna din il-weda ċara u tonda u għal-rimedju li min jemmen għandu il-ħajja eterna. Palma Mose olla s-serb fil-desert ek jeħtieġ jitwalla bil-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Dik hija l-weda tal-Alla. Darba qalilhom kienu qegħdin jgidmu mis-srib, srib valenużi, kienu jmutu u għal-Mose għamel serb tal-bronz, għamlu fuq arblu, kull min ħares leħi fiq. Weda. Kull min ħares leħi fiq. Tifhimha din? Jien ma nifhimiex. Tifhem. Imma kien hemm ħafna nies li salvaw dakinhar. Salvaw minn mewt immedjata għax ħarsu. U għalhekk qed jgħidilna. Duru lejja truf kollha tal-art u tkunu salvati. Ħarsu lejja. Ħafna snin ilu kien hemm żagħżugħ ta' 16-il sena, maqbut f'maltempata, silġ nieżel, ma setax jasal id-dar u daħal f'kappella metodista. U fejn soltu kien hemm ħafna nies, dakinhar kien hemm 10-12. Illa għaliex ħadd ma seta' joħroġ mid-dar bil-maltemp li kien għaddej. U l-pastor kien wieħed minn dawk illi kien maqbut id-dar ma setax imur. U x'ħan għamlu għal-lejla l-ura qegħdin 10 min nies hawnhekk. Għam wieħed li nafu li kien twil u xipli u beda jiprietka. Beda jiprietka ħarsu lejja u tkunu salvati. U ovvjament ma kienx predikatur u dejjem baqa' jgħid l-istess ħaġa ħarsu lejja. U innota li daħal wieħed daż-żagħżugħ ta' 16-il sena kismu Charles u peress ma kienx fadallu xi jgħid. Għallu żagħżugħ int, qed narak imnikket, qed narak ħosbien, qed narak mhux f'siktek. Il-qajta dil-weda. U dakinhar Charles Spurgeon ikkonverta. Laqa l-weda tal-Alla. U beda ħajja ta' ministeru eċċezzjonali għal Mulej. Li tilqa il-weda dan huwa l-ikbar unur nistgħu nagħmlu lill-Alla, mhux li nagħtu ħissem tagħna, imma nilqgħu mir-rikkezzi glorjużi li provdilna fi Kristu Ġesu. Pawli jikkonkludi biex jgħid għax jekk il-wirt u mill-liġi li għada popolari sal-lum fil-Knisja Kattolika illi tittamel is-sem tiegħek. Jekk il-wirt huwa mill-liġi, mhux iżgħet mill-weda mela, għażel. Jew mill-weda tal-Alla li qed wiegħed ħajja eterna fid-dwa u kull ma għandek bżonn fi Kristu Ġesu. Jew inkella bil-liġi. Iżda Pawlu żgħet il-qudiem ħajjajt illi jekk intom tkunu ċirkonċiżi, tkunu obbligati illi tagħmlu l-liġi kollha. U min jista' jagħmel liġi kollha? Jekk jiena qiegħed nafda fiha nnifsi, tajb irid immur all the way, irid immur illi l-ubbidjenza tiegħi tkun perfetta, ma jistax ikun. Jekk il-wirtu mill-liġi mhuwiex iżgħet mill-weda, imma kien permezz ta' weda li Alla tah l-Abraham.
Abraham irċieva u llum qiegħed fil-wirt ta' Alla għax laqa il-weda. Il-pedament tal-fidi tagħna l-aħwa huwa il-weda ta' Alla fi Kristu. Il-weda ta' Alla fi Kristu. Ma jistax nħarsu lejn nfusna. Idu ħarsu l-barra minn nfusna lejn Ġesu ta' Nazaret li onora l-liġi kollha u ħafu wkoll il-kastik tal-liġi miksura. Aħna ksirnija u ħa l-konsegwenzi fuq un-nifsu meta miet fuq is-salib. Calvino jgħid il-weda ingħatat wis qabel tal-10 kmandamenti u ingħatat mingħajr kondizzjonijiet. Importanti nifhmu din. Kien hemm kondizzjonijiet. Alla ried u determina li jbierek l-Abraham permezz ta' nislu lill-ġnus kollha tal-art. Mingħajr kondizzjonijiet. Għaldaqstant il-liġi ma tistax tannulla l-weda, ma tistax ġiffixxen l-weda, għax la darba s-salvazzjoni hija msejsa fuq il-weda divina, allura mhix ibbażata fuq il-liġi. Huwa raġunament sempliċi imma qawwi ħafna. Spurgeon jgħid l-istess ħaġa. Jekk is-salvazzjoni tagħna tiddependi fuq il-liġi, allura tkun qed isserraħ fuq ir-ramel instabbli tal-ubbidjenza fjakka tagħna stess. Iżda la darba sserra fuq il-weda divina tiddependi fuq il-blata solida tal-fedeltà t'Alla. Alla huwa fidil. Alla jonora kelmtu. Fuq Kristu biss tamitna l-koll tiegħu tmexxija u kontroll lil ħadd iżjed ma nafdaw iżda biss fismu nittamaw. Fuq Kristu biss tamitna l-koll. Tiegħu tmexxija u kontroll, tiegħu tmexxija u kontroll. Is-salvazzjoni hija totalment bil-grazzja t'Alla. Ir-raġunament tal-Apostlu huwa qawwi immens. Il-wirt niksbuh mhux billi nobdu l-liġi, imma billi nilqaw il-weda. Issa, nafx qegħdin taħsbu. Imma allura il-liġi nistgħu narmuha u ma nobduhiex, u infatti Pawlu ħajweġiba dak il-mistoqsija. Għaliex mela l-liġi? Immedjatament wara. U ħajajt il-rwol tal-liġi għalina l-Kristjani li għanna salvati skont il-weda tal-Alla mill-qwa fil-qalb bil-fidi. Il-liġi x'ħan għamlu bija? Ġesu jgħallimna illi hemm użus didaktikus tal-liġi. Il-liġi tgħallimna. Il-liġi tgħallimna kif aħna għandna nġibu ruħna bħala nies salvati. Mhux biex insalvaw bija, bħala nies salvati. Li tagħmel id-differenza kollha. L-enfasi dejjem tal-Skrittura hija li aħna salvati bil-grazzja permezz tal-fidi u dan mhux minnkom infuskom. Dan huwa don tal-Alla, mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Tafu fejn qed nikkwota Efesin 2. Vers 109. Ma Pawlu jkompli jgħid illi għax aħna xogħol tiegħu maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba li Alla ħejja minn qabel biex aħna nimxu fihom. Alla salvana, simgħu għadin, Alla salvana u ħafrinna biex nieħdu pjaċir nosservaw għal-liġi. Ħalli nonorawh, ħalli nuru l-kulħadd illi dan huwa Alla tagħna, l-istess Alla li qal il-ġust jgħix bil-fidi, dik il-fidi illi taqadna ma' Kristu u li bija nirċievu l-maħfra, dik il-fidi topera bl-imħabba, taħdem bl-imħabba. Bħalma Alla ħabna aħna wkoll imbagħad nitalmu inħobbu lil xulxin. Il-Vanġelu għanqal fina l-imħabba lejn Alla, l-imħabba lejn il-proxmu. Alla ħafrinna mela jien nitgħallem naħfer. Alla ħabni mela jien ħanħobb. Bħal dik il-mara li marret fejn Ġesu u bdiet ixtarrablu saqajh bid-dmuħ tagħha u tixxottomlu bil-xar tagħha. Kien hemm iskandalizza ruħu. Ma Ġesu qal dik ħabbet ħafna għax inħafrilha ħafna. U aktar ma narfu kemm Alla ħafrinna, aktar se nsiru nħobbu lis-Salvatur tagħna x'vera. Rumani 6 vers 22. Intom illiberati mid-dnub u dik l-għada tagħna.
id-dnub ma għadux jikkundannana, ma għadux jaħkem fuqna. Aħna ħilsa mid-dnub u ninsabu imjasrina għal-Alla. X'inhi salvazzjoni? Is-salvazzjoni hija bidla fil-jasar tagħna. Fejn qabel konna imjasrina għad-dnub, issa mjassrina għal-Alla. Toġobkom din? Aħna il-sira ta' meta tkun il-sir ta' Alla, ifisser inti li żed bniedem ħieni, li żed bniedem liberu għax tkun trid tagħmel dak li joġob il-Alla. M'intix maqbut u mjassar bil-passjonijiet jew bis-seduzzjonijiet ta' d-dinja. Issa ninsabu mjassrin għal Alla u għandkom il-frott tagħkom li wassal għal dusija u r-riżultat u għal ħajja eterna. Dik hija triq illi Ġesu jpoġġina fija, hija triq dejqa, imma jpoġġina fija li twassal għal ħajja. Għax il-paga tad-dnub hija l-mewt. Imma id-don b'xejn ta' Alla huwa l-ħajja eterna fi Kristu Ġesu Sidna. Huwa rigal, hija għotja b'xejn, għotja gratis. Jekk inti tiġi id-dar tiegħi u tajdli sefrit sal-Portugal, ftakart fik u ġibtek dal-arloġ tad-deb u jaħares le. Mibluħ. Għalik da. X'ħad tkun ir-reazzjoni tiegħi? Jekk ngħidlu ma għandik xi ħaġa tiegħu għandik 5 euro tiegħu. X'u qed nagħmel? Inkun ninsultah. Ħadd ipprova tħallas imqal parzjalment għal rigal li xi ħadd ieħor irid jagħtik b'xejn. U xi ħaġa b'xejn għandha ħabta tumiljana x'turina li maħniex kapaċi allura u b'mod aktar profond is-salvazzjoni qatt ma stajna niksbu aħna Alla qed jgħinna b'xejn. B'xejn mhux ġifieri b'kapriċċ, b'xejn għax ħallas għalija Ġesu Kristu Sidna. Ħallas għaliju. It-pattija għamilha hu fuq is-salib, miet, aħna mitna miegħu, irxoxta, aħna rxoxtajna miegħu, u allura ninsabu fl-imkien ta' smawiet fi Kristu Ġesu. Le, nispera illi dan li smajna llum iservi ta' daqqa ta' martell oħra biex dak il-musmar jinfdinna qalbna f'sens tajjeb. Illi qalbna ħatkun il-kaxxa tal-injam sempliċi, illi fija se żomm teżor imprezzabbli. Il-bxara tajba illi Alla li seta faċilment ikkundannana irrikonċiljana. Ħabbibna miegħu nnifsu permezz ta' Kristu. Skont kif kien wiegħed mill-bidunet. Il-Adam, l-Abraham, il-David, permezz ta' Ġeremija u finalment Ġesu Kristu ġie u għamel tajjeb il-weda tal-Alla. Zakkarija jgħid imbierek is-sit Alla ta' Iżrael għax żar u kiseb fidwa għal poplu tiegħu u għajjem qarn ta' salvazzjoni għalina fid-dar ta' David is-seftur tiegħu. Bħalma tkellem b'fomm il-profeti l-qaddisa tiegħu mill-qedem, qegħdin tarawha, mill-qedem Alla dik il-weda baqa' jitkellem fuq u jsus fuqha u jirrepetija u jagħmel aktar ċara. Salvazzjoni mill-edewa tagħna, dik kienet il-weda tal-Alla. Salvazzjoni mill-edewa tagħna u minid dawk kollha li joboduna biex juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Alla ta' il-weda l-Abraham ta' ilu u biex wettaqa il-weda kellhom jgħaddu 2000 sena. Meta der Ġesu illi n-nies kienu jsejħulu bin David bin Abraham. Jiftaka fil-patt qaddis tiegħu, il-patt illi seħħ illi huwa għal ġid tagħna permezz ta' Ġesu. Il-ġurament li ħalef lill-Abraham missierna.
اللي مهلوسين منيت لدوتانا نقدوه بلا بزة في القدسية والجستيسيا قديمه اللي يم كل ضحيتنا. salvazzjoni tremenda Alla ġabilna bil-weda tiegħu x'vera. Meħlusin mill-dewatana, meħlusin mid-dnub, mill-ħtija ta' dnub, mill-kundana ta' dnub, biex issa naqduh bla biża fil-ġustizzja tul il-bqija ta' umorna. Amen.